Nsemmuhom il-mobkom għat-talba ta' tifħil għażbiriju. Nagħmlu tifħira ta' Verġni Marija f'jum is-Sibt. Mulej iftaħ li xaffejn. Fommi xandar tifħil tiegħek. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-orjiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Ejjew inqimmuh u ninxteħtu quddiemu, għal-kubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Għal 40 sena domt nismellu dan in-nisel u jienet qalbhom ħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk lift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bil-Marija ejjew nadraw. Sid glorjuża li fil-oli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħa xint bħalibek safis ejt il-dak li ħalqek. Bibnek sewwejtinna l-ħsara li jidnu b'teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna. ħajfirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamelin l-insebbu f'kollox l-missier l-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Mulej, indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jien u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-seb nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tiba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Qorbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewwa huma l-kmandamenti tiegħek. Jien ili naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qawwiti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba u għaddabhom fil-baħar. Qawwiti u għanjieti il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, il-karrijiet tal-farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. Marriħ qawwi ta' mnifsej kien ġemgħu lil-mijiet, bħal gost wafqu l-griegel, għaqdu l-imwieġ f'nofs il-baħar. Qal il-għadu niġri warajhom nilħaqhom, naqsam il-priża u kolli bix-xaba. Is-sejf tiegħi nislet, idi taqridhom. Infaħ bir-reħ tiegħek għattihom il-baħar.
erku bħaċċom fl-ilmijiet qawwija. Minu bħalek fost l-allat mulej, minu bħalek kbir fi qdusija, Int tal-biża fil-glorji tiegħek, int li tagħmel ħwejjeġ tal-aġeb. int meddejt il-leminija tiegħek u beletom l-arġu fija. Fit-tjubitek mexxejt dan il-poplu li fdejt, bħiltek mexxejtu lejn l-amara qaddisa tiegħek. Twassalhom u tħawilhom fuq il-muntanja wirt tiegħek. Il-post mulej li jint għamiltu l-amara tiegħek, il-Makdes ja Sidi li ħejjew idejk. Il-mulej isaltan għal dejjem ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. qawwieti u għanijiet il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli l-koll. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbas bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tagħmmar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Inqumu bil-wifqa. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd. Marja Verġni fetħitħulna mill-ġdid. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi, fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għad-dis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal il-dawk li jinsabu fid-dlamijiet bid-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-trek ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd, Marija Verġni fetħitħulna mill-ġdid. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni, infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Xemx tal-ġustizzja, qablek feġġet ix-xebba bla teba bħad-dawl taż-żernieq. Għamel li ngħixu dejjem fid-dawl taż-żjara tiegħek. Verb etern intażilt il-Marija biex tagħmar fija bħal farka li ma titħassarx. Eħlisna mit-taħsir tad-dnub. Salvatur tagħna ntkellek il-ommok wifqa' ħdejk taħt is-salib. Bit-talb tagħha għatina li nissieħbu ferħana fid-tbatijietek. Ġesu l-aktar twajjeb minn fuq is-salib intajt lil Marija b'om Ġwanni. Għamel li bil-ħajja tagħna ninarfu bulieda. U jew issa fiskiet resqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna
bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej l-mqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrid, u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr il-Alla.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għal-Ruħ John Vellazar. U jew nitħejjew għal din il-laqa ma' Ġesu li jsibna dejjem ġodda għalkemm aħna l-istess persuna, però l-laqa ma' Ġesu li tintaqa' magħna fl-illum tal-ħajja tagħna. Warek biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitra, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltina wliet id-dawl. Għamil jaqgħad tiżjed ma jaħkmu mad-damijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej, dakinhar intalla mill-ġdid l-għarix ta' David li sar ħerba waħda u rraqqat t-tiċrid tiegħu. Nerġa' ntallaw dak li ġarraf minnu u nibnieh kif kien fl-imoddi biex huma jirtu l-fdal ta' Edom u l-ġnus kollha imsemmija għalija. Oraklu tal-mulej li għad jagħmel dan. Araw, għad jiġi żmien, oraklu tal-mulej. Meta min jaħrad jilħaq fuq min jaħsad, min jasar l-għeneb jilħaq fuq min jiżra u l-inbit ġdid iqattar mill-muntanji. L-għoljiet kollha jkunu jnixxu minnu. Irraġġa l-poplu tiegħi Iżrael qal li kien jibnu li bliet meqruda u jagħmru fihom. Iħawlu dwili u jixorbu l-inbit tagħhom u jxettlu ġonna u jieklu mill-frott tagħhom. U nħawilhom fartom u qatt iżjed ma jinqalgħu mill-art li tajthom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej islimi xandar għal poplu tiegħu. Il-mulej islimi xandar għal poplu tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-mulej islimi xandar għal poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih. Il-mulej islimi xandar għal poplu tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u l-islim jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Il-mulej islimi xandar għal poplu tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu, wartna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u islim fuq il-passi tiegħu. Il-mulej islimi xandar għal poplu tiegħu. Jekk jogħġobkom umu li wifqa. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu: u għall-mistiednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus għadu magħhom? Imma jasal il-jum meta l-arus jeħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa issellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma jqedu l-inbil ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella d-damiġġani jinfaqgħu
l-imbit jinxteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda mbit ġdid jitfgħu f'damiġġani ġodda u hekk iżommu it-tnejn. Il-kelma tal-mulej. Għadu ftit bil-qeda. Hekk il-qari li naqraw fil-kelma Alla fil-Quddisa dejjem jagħtina dawl ġdid. U llum nixtieq nieħu punt wieħed żgħir minn dak li għandna kemm qrajna mis-Salm 84. U rajna li l-mulej ixandar islim ixandar il-mulej. U din turina l-mulej x'jagħmel fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi llum bdejna nużaw il-kelma discerniment, il-Papa Franġisku daħħala nistgħu ngħidu fil-vokabolarju tal-Knisja. U ħafna minna din il-kelma ftit fimnija. Id-discerniment tfisser li tfittex rieda Alla, tiżen Alla x'irid minnek jew le. U waħda mill-indikazzjonijiet biex tinduna Alla x'irid minnek, x'irid minna, billi nħarsu lejn qalbna. Tibda tagħmel xi ħaġa, dik ix-xi ħaġa tista' tgħid jew il-paċi fil-qalb tiegħek islim, jew tagħmellek ftit ansjetà. U minn dak li jkun jiġri f'qalbek, minn dawk il-movimenti li jibda jiġri fil-qalb, hemmhekk wieħed jista' jinduna bil-mod il-mod x'inhi r-rieda Alla. U dan ifakkarulna tant tajjeb ħafna dan is-salm. Il-mulej islim ixandar, għax fejn hemm il-mulej hemm islim. Bħalma jekk tiżra il-qamħ, imbagħad ikun hemm il-frott il-qamħ, islim li jagħtina l-mulej meta jibda jiżra u nindunaw bih, fl-aħħar jagħtina slim ta' dejjem, il-ħajja ta' dejjem. U flimkien ma' dan hekk xi ħaġa qasira wkoll fuq il-Vanġelu, Ġesu qisu jfakkarna llum biex ma noqogħdux inżommu l-qadim biss. Ma jfissirx li għax ħaġa ħadmet illum għandha taħdem għada. U dan jiġri kemm fir-relazzjoni tagħna ta' bejnietna kif ukoll fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ma jfissirx li Alla x'allum għamilt xi ħaġa u ħadmet fit-tixtirida tal-Alla ħadmet tajjeb, dik kienet tajba llum. Imma forsi l-mulej jgħaddi żmien u jkunu nebbaħni għal affarijiet oħra. Għalhekk dejjem wieħed irid jiddixxerni tradizzjonijiet. Li pereżempju Malta meta bdew il-festi kienet xi ħaġa sabiħa ħafna, kienet importanti, in-nies ma kinux jafu jaqraw, ma kinux jafu jiktbu, li jkollok il-pavaljuni fit-toroq kienu affarijiet sbieħ biex in-nies jitgħallmu u jiftakru l-Vanġelu. Wieħed irid jistaqsi mallu l-Ispirtu fejn qed jaħodna. Inkomplu nżommu dik bħala tradizzjoni, jew naqbdu aktar il-kelma tal-Alla u mmorru b'mezzi oħrajn biex in-nies jarfu jisimgħu il-kelma tal-Alla. Dak hu parti mid-discerniment li mbagħad il-Vanġelu jgħidilna imbagħad ġdid ma tistax titfgħu f'damiġġani qodma għax taqret kemm il-ġdid u kemm il-qadim. Ma nistgħux il-libsa tagħna nlibsu għall uliedna kif inhi. Fiskiet nitolbu fuq dan. Nista' nqumu bil-wifqa u resqu flimkien it-talba tagħna. Jew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, għall-isqifijiet tas-saċerdoti, b'mod speċjali għall-isqof il-maħtur il-ġdid Don Anton Tewma. Nitolbu. Jew nitolbu għal dawk kollha fil-Knisja involuti fid-discerniment, kemm il-persuni li qegħdin jagħmluh kif ukoll dawk li qegħdin jagħtu xi servizz biex jgħinu fid-discerniment tal-oħrajn. Tolbuk Missier Ħanina tina l-grazzja biex ikunu nies għaqlin u preparati. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina l-koll biex meta nfittxu rida Alla, nfittxu islim u nimxu warajh. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu.
u issa fiskiet jew rasqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. U Alla, int jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċji li sejrin nofrulek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irraddulek ħajr. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita, tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli u muk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaruk is-smewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom, ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mlej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobb radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mew tijek mulej, nxandru bil-fel għaw minn tijek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek ħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ ta' salvazzjoni. U rraddu lek ħajra xoġbok til-qana u d-dimek biex naqdu. U mitċa kontana nitolbu, li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakara mulej fil-knisja tijek imxerda ma' dinja kollha. Wettaha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju u mal-ministri tijek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'John Vella, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbu. Għatrinna u koll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-roħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbilna, ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-modesta